Id-Duka u d-Dukessa ta' Edinburgh l-Prinċep Edward u Martu Sophie li jinsabu f'pajjiżna bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni tas-60 anniversarju minn Malta saret indipendenti, żaru għatta postijiet storiċi f'pajjiżna akkumpanjati mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici. Fost dawn huma żaru l-Mużew Marittimu fil-Birgu li fih sar xogħol estensiv tar-restawr. Hawnhekk id-Duka u d-Dukessa apprezzaw is-sbuħija tal-palazz li jinsab fl-ex-Royal Naval Bakery li nbniet f'nofs is-seklu 19 bħala l-forn ewlieni għall-flotta tal-Mediterran. Wara marru fil-Muża u l-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra f'Sant'Irmu fil-Belt Valletta fejn ukoll hu miżmum il-George Cross li ngħata lil pajjiżna s-sem kruċjali tiegħu fil-gwerra. Il-kopjarja li inawgurat ukoll dak li hu magħruf bħala l-passaġġ tas-submarin li nħoloq minn Heritage Malta biex jikkommemora tali bastimenti bbażati f'Malta u li ntilfu fit-tieni gwerra dinjija. Żjara interessanti b'mottiv personali għad-Duka u d-Dukessa kienet dik fil-Gvilla Gwardamanġa fejn bejn l-1949 u l-1951 għexet il-Prinċipessa Elisabetta qabel eventwalment saret ir-Reġina tar-Renju Unit. Żjara oħra saret fil-Biblioteka Nazzjonali fil-qalba tal-Kapitali fejn ukoll jinstab il-monument tar-Reġina Vittorja, il-bużnanna tal-Prinċep innifsu. Il-Ministru Bonnici wera l-apprezzament tiegħu għaż-żjara tal-kopjarjali fil-waqt li qal ir-relazzjonijiet bejn Malta u r-Renju Unit minn dejjem kienu intimi u speċjali u komplew jissaħħu matul is-snin. Sa dan it-tant il-Prinċipessa Sophie ħadet sehem f'diskussjoni dwar it-traffikar uman fid-depow tal-Pulizija fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. Huma tkellmu dwar il-kollaborazzjoni bejn l-awtoritajiet Maltin u dawk Brittaniċi dwar din is-sfida li kull ma tmur qed tiżdied madwar id-dinja kollha.